Il-pandemija tal-COVID-19 ħallit impatt fuq il-ħajja tagħna ta' kuljum iżda kien hemm uħud li ġew affettwati ferm aktar minn oħrajn. Infatti matul l-aħħar xhur kien hemm żieda ta' telefonati l-Aġenzija Appoġġ b'talbiet varji għall-għajnuna li qabżu il-25,000. Net News tkellem ma' Graziella Castillo, direttur tal-Aġenzija Appoġġ, li spjegatilna x'kienu l-isfidi li kien hawn fl-aħħar xhur u li minħabba l-pandemija ħarġu aktar fil-beraħ. Fuq il-179 tista' tgħid li rajna żieda wkoll anke b'din l-introduzzjoni ta' din il-linja ġdida bejn Marzu u Diċembru kellna 10,000 oħra. Dan ifisser li fl-aħħar xhur sa Diċembru 2020 kien hemm ma' 16,000 telefonata fuq in-numru 179 fil-waqt li 10,000 telefonata fuq in-numru 1772. Sa Diċembru kien hemm 1300 każ rapportati ta' violenza domestika bl-imxija tħalli d-daqqa tagħha. Is-sena l-oħra tista' kellna madwar 1300 bħala każijiet ta' vittmi li ċemplu għall-għajnuna minħabba violenza domestika li kienet għaddejja. Ovvjament il-perjodu wkoll tal-lockdown sena l-oħra fi żmien din il-pandemija ma niċċu wkoll. Meta saqsejniha dwar min jagħmel rapporti ta' violenza domestika, Graziella Castillo għaltinna li mhux dejjem tkun il-vittma li tagħmel ir-rapport. Kemm vittmi illi iċemplu, però kif qed tgħid inti qraba ġirien xi kultant ukoll illi ovvjament jinnutaw ċertu affarijiet u jirrapportaw professjonisti differenti. Graziella Castillo għaltinna li l-ħidma mill-Aġenzija Appoġġ baqgħet għaddejja b'mod professjonali minkejja limitazzjonijiet tal-COVID-19 u dak kollu li ġabet magħha. U meta saqsejnija jekk hemm xi stħarriġ dwar l-impatt fuq is-saħħa mentali li l-COVID ħalla fuq il-vittmi, hija qaltilna li l-indikazzjonijiet qed juru li nħolqu sitwazzjonijiet ġodda. Ir-riċerka kompluta fidi m'għandix, però anke mill-esperjenzi tagħna u tan-nies li ħadmu mal-ħaddiema soċjali li ħadmu mal-klijenti li jagħmlu kuntatt magħna, tibda tara dawn ħansejjaħlhom hekk patterns ta' nies li anke is-saħħa mentali tagħhom forsi marret xi ftit lura milli nqatgħu wkoll f'kuntatti minn mal-forsi komplement tal-familjari tagħhom. Graziella Castillo appellat biex dawk li qed isofru minn violenza ma jiddejqux ifittxu l-għajnuna għax is-servizz tagħhom dejjem baqa' dej. Kull min għaddej minn xi diffikultà x'inhi jista' jagħmel kuntatt kemm mal-aġenzija jew mal-fondazzjoni jew iċempel anki iktar faċli l-179 u hemmhekk jiġi gwidat ukoll liema servizz jista' jaċċessa. James Aronellu, Net News.